Inkontru, l-almanak kulturali introduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. F'Għawdex fil-mitna ta' kola ġewwa xara se ssir l-attività Weaving and Traditional Crafts li se tagħtikom l-opportunità tosservaw nissiġa tradizzjonali u tipprovaw tekniki bażiċi tal-insiġ. Fi spazju kreattiv, id-dram l-aħħar 13 jesplora l-ħajja traġika ta' raġel imwieled taħt sħaba sewda li l-eżistenza tiegħu hija ffurmata mir-rieda ta' ħaddieħor. Għal żmien ir-randan, is-Soċjetà Filarmonika Unjoni se tkun qed ittella in Umbria Passionis, kunċert ta' mużika sagra fil-Knisja Parrokjali ta' Ħalluqa. Esplora, iċ-ċentru interattiv tax-xjenza, qiegħed jiċċelebra l-10 anniversarju tiegħu b'serje ta' attivitajiet u avvenimenti għall-familja kollha, mifruxa matul is-sena kollha.